Mewġa kbira ta' solidarjetà mal-fotografu Darren Zammit Lupi u l-familja wara li l-ħadd filgħodu fuq il-midja soċjali ħabbar li bintu Rebecca ħalliet il din id-dinja wara li tilfet il-battalja tagħha kontra marda qarrieda. Dwar bintu, Rebecca ta' 15-il sena, Darren kiteb hekk: fis-sema issa għandna anġlu ieħor. Darren, Rebecca, Marisa u l-familja Zammit Lupi fl-aħħar xhur esperjenzaw perjodu diffiċli ħafna minħabba l-imxija tal-Covid, meta Rebecca kienet qed tirċievi l-kura fl-isptar Mater Dei u kien minħabba fek li missiera qatt ġimgħa twal ma jarax lil bintu. Dan il-fatt infatti kien issemma wkoll mill-allim tagħha ta' sfin meta dedikala kurjografija emozjonanti waqt Malta's Got Talent. Rebecca kienet mhux biss seffiena, iżda wkoll kienet attivista fis-sejħiet li kienu jagħmlu l-għaqdiet tas-soċjetà ċivili. Xhur ilu f'post fuq Facebook fil-31 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet, Rebecca Zammit Lupi kienet kitbet l-esperjenza tagħha fejn qalet li ma kienitx taħseb li kienet se ddum daqshekk għaddejja bit-terapija u li kienet qed taħseb li se tkompli l-iskola tal-waqt. Hija kitbet li fi ġranet kienet tħossha imdejqa u rrabjata, iżda fi ġranet oħra kienet tħoss ħafna imħabba u sapport li kien jimmotiva. Hija kienet irringrazzjat lil kulħadd tal-għajnuna li b'xi mod jew ieħor kien qiegħed itija, inkluż lill-familja u lill-ħbieb. Intant f'qudiesa fis-solenità tal-Epifanija l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna esprima id-dieqa tiegħu għal din l-aħbar u kif ukoll wassal messaġġ kejken qabel tmiem il-qudiesa. Dal-għodu għal ta' kemm mietet żagħżugħa Rebecca Zammit Lupi li kienet qed tiġġieled ma' marda kifra. Nixtieq insellem il-memorja tagħha nitolbu għar-ruħha. Għatihom u lejl mistrieħ ta' dejjem. Tistrieħ fis-sliem. Kondoljanzi lill-omma l-missiera u nitolbu għal kull min għaddej minn mument diffiċli dawn il-ġranet. Il-kewkba tas-Salvatur tiddi fuqna l-koll u sejjaħ lilna għall-ġenna. Intant f'messaġġ fuq Facebook Laqda Putino Kers qalet li tinsab qalba maqsuma bil-mewta ta' Rebecca. Laqda qalet li Rebecca se jibqa' dejjem ikollha post f'qalb daw kollha li kienu jafuha.